Imma għawnedin u gbur il-qiet maqom. Ekbeda d-diskors tiegħu l-avukat John Bonello, ex-segretarju internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista. Fl-imqabba, tkellem dwar kif l-aħħar ħaġa li qatt stenna kien li jkun f'mass meeting tal-Partit Laburista. Għal 17 il-sena sħaħ, jiena kont mitħla tal-Partit Nazzjonalista. 14 il-sena minnhom, għamiltom fl-eżekuttiv tal-Partit, u 8 snin bħal uffiċjal tal-partit. Għalli fl-aħħar elezzjoni jivvota lill-Partit Nazzjonalista u wara li ntilfet l-elezzjoni sebaħ id-dar ċentrali bilan li jgħin lill-Partit Nazzjonalista jinbena mill-ġdid. Kont jien li l-għada tal-elezzjoni mort qudiem il-qorti kostituzzjonali u bdejt il-kawża tas-siġġijiet. Kont jien li ftit ġimgħat wara laqgħajt is-sebgħin avukat u fl-imkien ippreżentajna protest fil-qorti kontra Joseph Muscat. Jien kont nemmen li bħala nazzjonalisti kellna dmir li nibnu l-partit tagħna mill-ġdid, li niftħu l-partit tagħna għal nies ġodda u li ninqataw mill-politika ta' aħna u huma li kienet telfitna l-elezzjoni. Ħsibt li b'sajn minn buzu t-tiel l-affarijiet se jmorru l-qoddim. L-avukat Bonello qal li l-partit ta' Simon Busuttil huwa għar minn dak li kien hemm qabel. Minn flok bena l-Partit Nazzjonalista mill-ġdid, Simon Busuttil għażel mentalità ta' firda. In-Nazzjonalisti, sfortunatament ngħid jiena, għattaw l-aħħar 4 snin iwadbu t-tajn. Iwadbu t-tajn, anke barra minn Malta, mingħajr ma jinkwetaw x'istgħu jkunu l-konsegwenzi. Fakkar kif il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil stiena meta kellu ċans juri l-imbidel fil-każ tal-Unjoni Ċivili, fil-waqt li issa spiċċa jagħmel bosta U-turns fosthom dwar il-każ E-Grant fejn l-ewwel ħa n-nies fit-toroq u issa jaħrab mir-responsabilità tiegħu. John Bonello emozzjonat u determinat qal li mar l-imqabba biex jitkellem dwar il-ġejjini, għax ma jridx li l-pajjiż jaqbad it-triq tan-niżla. Saħaq il-riżultati li ksibna huma mertu ta' Joseph Muscat. Joseph Muscat wetta dak li wiegħed, wetta dak li wiegħed. Min qatt kien jobsor, min qatt kien jobsor li se jibda jitħallas id-dejn tal-Enem Malta. Min qatt kien jobsor li se jorħsu l-kontijiet tad-dawl. U min qatt kien jobsor li se naraw surplus. Kienu jwedduhom imma ma jwettqux. Ma jwettqux, x'ma temnux il-Joseph Muscat, kif tista' ma temnux? Fuq kollox John Bonello tkellem dwar Malta maquda, Malta li timxi l-quddiem. Il-messaġġ tiegħi rridu jmur li għand dawk in-nazzjonalisti li ma jridux aktar firda, li forsi mhumiex komdi, ma jħossuhomx daqstant komdi mal-Partit Laburista, imma lanqas huma komdi jaraw dal-pajjiż mifrut. U l-messaġġ tiegħi rridu jmur ukoll għand dawk li għadhom qegħdin jaħsbuha kif se jivvutaw. Lilkom il-koll, ngħidilkom, ejja ma nitilfux dak li ksibna. Pajjiżna ma jistax jiġbed il-brejkijiet. Fuq kollox wissa wkoll kif wara Simon Busuttil hemm l-istess nies li kienu hemm qabel. Hemm l-istess nies li kien hemm qabel. L-istess nies li kienu jħobbu jgħidu le għal kollox. L-istess nies li kienu dejqu pajjiż ħieħ. U l-istess nies li kienu jaħsbu li huma biss kapaċi. Dawn in-nies qegħdin hemm, jistennew l-4 ta' Ġunju ħalli jkomplu minn fejn ħallew. Jien nafhom lil dan nies. Nafhom tajjeb ħafna. Nafhom aħjar minn kulħadd li hawnhekk. Bħalma naf lil Simon Busuttil. Simon Busuttil wieħed mod u jagħmel ieħor. Simon Busuttil, wieħed mod u jagħmel ieħor. Gideb miegħi, gideb miegħi, u bħalma gideb miegħi jikdeb magħna l-kol, magħna l-kol. Id-diskors ta' Bonello intemm b'messaġġ ta' kuraġġ lejn il-Maltin kollha, iżda partikolarment lil dawk li anke jekk iħossu lil pajjiż mexa l quddiem l-għażla ta' 3 ta' Ġunju qatt iridu jagħmluha. Jekk jien wasalt li niġi hawn il-lejla, jekk jien wasalt biex naċċetta l-istedina ta' Joseph Muscat, Malta kollha tista' tagħmel bħali! Malta kollha tista' tagħmel bħali!
flimkien flimkien irridu naħdmu ħalli nkomplu nsaħħu dal-pajjiż, ħalli nikbru bħala poplu, ħalli bil-politika nwet qottamiet, ħalli jkollna garanzija ta' għaqda, ħalli dawk li ilhom snin jistennew dan iż-żmien ma jitilfux kollox u fuq kollox ħalli ngħixu flimkien li sbaħ żmien ta' pajjiżna. Grazzi ħafna.